Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Bike World, La Molizana, Pizza Hut, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. Gilliana Tart. Hello. Hello. How are you? Jina tajba, inti? Mux ħazin, grazzi. Grazzi tal-li ġejt. Inti dejjem għaddejja, dejjem għaddejja. Fil-fatt issa, mux bellux insomma, l-X Factor, l-axħar sensila tal-X Factor, kellek, naħseb ħriġ sodisfatta ħafna, ġvera. Dak il-rizultat, naħseb l-ewwel darba li ġibtu bħala vocal coach u fl-imkien ma' team tiegħi. Richard, first place, Shani second. Konna nitċajtaw, konna nitċajtaw bejnietna, jena u l-mux, xina u l-mux hija, you know, what I mean? Konna najdu, min jaf kux namlu niġu first to second, imma it was a joke. Ma maġinajt qatt illi ħatkun realtà dil-ħaġa. Hekk taf soddisfazzjonu minn jaf. Kbir, u kellna kantanti oħra bħal Mattia, bħal Codin, illi kollha nexxilhom jaslu sal-live show Skyli. Kienet hekk ġerni sabiħa. Tajja, ma ġerni sabiħa. Fil-fatt issa nitkellmu wkoll fuq il-karriera tiegħek u kif inti mbagħad minn issa qiegħda vocal coach u mentor u x'tip ta' tfal l-iktar tuħu pjaċir ukoll u ġivera li tkun il-mentor tagħhom. Però nitkellmu iktar tard għax nibnu naqra liha. Jiena meta ltqajt miegħek waħda mill-iktar affarijiet inħoss fik hija il-reżiljenza tiegħek. Inti bniedma reżiljenti ħafna. U batejt ħafna. It's true. Ara, jiena il-ħajja tiegħi minn tfuliti ma kienetx faċli. Tlift il-mami kelli 12. Kellimni naqra fuq il-mami. Kellek 12. U dak iż-żmien inti kontejx man-nanna. Yes, għax ħanibdew. Jiena il-fsiet tan-nanniet. Dawk li ħlewni sewwa. U mit-tweliż nista' ngħid li jiena dejjem għand in-nanna. Okay? Jiġifieri meta nagħmel xi ħaġa ħażina, il-punishment tiegħi jmur norqod għand il-mami. Tista' timmaġina? Wow. U jiena in-nannu tiegħi huwa l-mimmi ta' għajnejja. Daqs kemm hu dadi tiegħi huwa dadi tiegħi hu. Okay? U waħda mill-affarijiet illi llum inħoss nuqqas kbir huwa kemm ma gawdejtx il-mami tiegħi meta kont għadni tifla. Għaliex xorta ħatħossha dejjem u l-qudba tiegħi dejjem, speċjalment il-fatt ta' kif tlift il-mami tiegħi b'accident. Filli qiegħda ħdejja fil-ftit wara she's gone. Inti kellek 12. Illi 12. U dik kienet l-unik waħda mill-ftit drabi is-sibt fejn il-mami u d-dedi u n-nanna ġew jarawni inkanta. Ma naħseb jekk ġrat xi darbtejn. Li jkunu fl-imkien. Id-dedi minħabba x-xogħol tiegħu huwa saħħet ċef allura dejjem xogħol bil-lejl. Xogħol bil-lejl. In-nanna l-iktar li kienet iffissata fuq il-kant, għalkemm għammi tiegħi kellha herwej. Imma aktar in-nanna tiġri bija mill-ġenituri, taf kif?
U dik il-ġurnata partikolari, dak il-lejl partikolari, jiena, hija, id-dadi, il-mami, il-nanna, kelli żewġ attivitajiet. Few hours later, tlifta. Jiġifieri l-inċident wara dan l-avveniment. Nista' ngħidlek xi bdiet kantali fil-karozza. Imma l-mami tiegħi kellha problemi fil-kordi vokali ta' 29 years. U kienet kważi tilvet il-vuċi għal kollox. Ma kienx kantanta, ma kellix widna, ma nixbaħx lila żgur. Imma fil-karozza bdiet tisma' din is-song Without You ta' Mariah Carey. U bdiet kantali lila. U bdiet tagħmilli Jill, kemm nixtieqek tkanta di song. Jill, pruvaw bdiet kantu tara mommy please kantax. Dawk l-aħħar ftit kliem li għattela. Ma nafx jekk hux konċidenza dil-ħaġa. Ftit sigħat wara around 2 p.m. Sorry, 2 a.m. tlifta. U għalulek inti kif mietet? Ara jiena. Għax naħseb dik affettwatek Di xi ħaġa oħra li rrid ngħidlek. Mela jiena f'nofs ta' lejla, jien tista' ta' d-dinja kollha. Għalmenu ħanejtek sa dak iż-żmien ma nqumx. Jekk irqatt meta kont tifla ma nqumx. Nisma' t-telefon tan-nanna kieżmien ma kenniex mowbajl. U qomt. U qomt niġri u nibki u ma nafx għalfejn. Taban il-bart. U l-pulizija kienu ċemplu, rispondit in-nanna u dittajdlu. Imma jli xiġrala. Imma. Din mommok tiġi? Ok. Dit-sejra ta' imma jlu xiġrala, għajdli xiġrala, fejn qiegħda? U ma rridx jgħidilha fuq telefon imma being my nanna li persistenti ħafna baqgħet tinsisti. U għalla għatila r-raġel. Dak kien kliem il-pulizija. U ma nafx ix-xokk kif kien xokk imma qas nista' nispjegalek. Il-nanna mbagħad għamlet storja dak il-ħin, dak kull met ngħidlek f'seconds ta' mela ta' xi daqqa ta' banketta bdiet sejr. Għamlet storja, ħolqot storja li minn dak kollu għax kif waslet l-aħbar. Meta u ma nafx għalfejn waslet għal dil-konklużjoni għax dak ix-xokk kien kbir, you know. Għax id-dadu il-mami tiegħi lovebirds. Literalment. Ġifieri ara kemm kliem mhux f'postu jista' jagħmel ħsara. U mbagħad ħaduna l-isptar il-kamra mortuarja u jkunu sitta hekk. Ħares law. U kif ma jgħidix hawnhekk ħadd irruħ. Ħadd mela mhux hawn il-ma mindur u nara hemmhekk. U kienet għada bid-bissima fuq wiċċa. Jiena qed nisimak Ġiljen u nimmaġina barra minn fuq it-tifel tiegħi li għandu 12. U kull tifel jew tifla imbarra li għandhom 12. Il-fatt li tħalt hemm ġew u qed tara n-nies mejtin u qed tfittex il-ommok fit-tabut. Però l-ħaris ma ġrat ċek tax kien ikolli unfinished business. Rrit nara jien, rrit tinkonċerta. Kif ħassejtek dak il-ħin Ara, inkellu kull viżjoni edaw ċara ta' kif dor ċamilt kollox. Iktar ma nikber, irrit inħares lej ritratt tal-mami għax kultant jiffejdja. Il-features sa' wiċċa tant għadda żmien illi nibda nitlifhom. Kolli l-figura, silhouette tagħha ma din qed nara ċara u naħseb waħda mill-uniċi momenti li għadni niftakar bid-dettall. Ġifieri anke l-features sa' wiċċa niftakar, ġifieri meta kienet għadha ħajja niftakar hekk imma wiċċa ma id-dettalji ta' wiċċa ma narahomx. Dan għadni niftakru sal-lum. Fil-fatt inti għatli meta ltqajna għatli mel għatli kważi jiena għax jien għatlek kif komplet ħajtek wara għatli mel kważi għamilt delete. Għamil. Ma tiftakarx. Ħafna mill-affarijiet ma niftakarx infatti. Komplejtejx mal-nanna.
Il-papa min jaf il-papa. Trauma waħda. Għax u nitċaraw bizbal. Yes, kien Għatela bizbal, accident. kien accident. Mela, kien accident, fil-verità. Kien sfortunat ħafna. Għal mami, għax tlifnija, u għaddedi. U żgur. Għal Għax inti li toqtol bizbal waħda mill-iktar persuni li tħobb f'din id-dinja. they were laughing together. Ġvi dawet jihdu drink u jihdu pieċir fl-imkien ta' ma temmel li kważi sninejt. Parma taqra storja u tgħid dik l-istorja rajta. Ma ġraċ lilek. Ekk, eżatt. Per eżempju, hija niftakar ara din l-istorja u You're disassociated. kelma. Fil-fatt inti għatli Melina kont meta kont żgħira kont bully inti. Of course, Min jaf. tant irribellajt. U min jaf. Tant irribellajt li sirt bulijien. U fil-fond ta' qalbek ma tkunx buli ta' Le. u ġifiri mijiex Dina fuqa li ħafna drabi met inti tkun bully għax ikollok inti l-problemi li ħatmu qed juħsibhom daw il-problemi li tkun għaddej minnhom. trittatti xi ħaġa buħra. Mhux hekk. U hemmhekk fejn bdejt I erase some of my memories. So biex nipprova ma nkunx soft. Biex nipprova ma nibkix. Għax inti kont qed tipprova timbotta kemm jista' jkun l-emozzjonijiet U tiegħek maħħaċ, l-isfel. u jiena maħħaċ terapija l-ħagġa. Illum il-ġurnata għandna l-play therapy, għandna psychologist imma back then no. Back then naħseb kien Tabu tabu li ħasbu li t-tifla ġala xi ħaġa u hi ħażina. Ta' fil-verità l-għajnuna trija. Sax ta' 12 sena tqum one fine day l-għada tmur l-iskola, ħan idħol l-iskola sekondarja l-ewwel darba. Skur 12. U jiena konġo skola tal-Knisja privata. So kelli atmosfera mod bis-sisters bid-disciplina nitlob bid-dublet dejjem twil u f'daqqa waħda bdejt 13, ħanibda 13 ma tfajliet differenti, kollha kellhom esperjenzi li joħorġu, jiena propju isni tifla ta' soru. And sekk ma sibx il-mami tiegħi għadni nitlifal, il-mami tiegħi kienet il-bastun, ġifieri kon nibżaw il-mami tiegħi li ħattin il-punishmenti, taf kif għandna dejjem taħbili. Fil-fatt anki ir-relazzjonijiet tiegħek li kellek ġew affettwati. Yes, definitely. Ma kont taf dal-ħadd. Xejn. Naħseb li issa nista' ngħid illi bdejt not. 41 years later. Kont ħanajlek. Ara kemm is-sena wara. Mhux 41. 41 għandi. Minus 12. Eżatt. Jiena bellaħtni meta għat li għamilt sentejn magħluqa id-dar. Mannanna, bla mobile. Kemm kellek żmien? Qabel ma ntqajt ma' raġel tiegħi, raġel li kelli, missier mela, it-tifel għandu 12, around 15 years ago. Wow. 12, 25, ha. Eżatt. Għamilt sentejn id-dar. Spjega ħili, x'kont tagħmel? Nara Betty bil-lejl norqod fil-ħodu. Jien għandi vizzju l-impejje. Laqqas għal pakket sigaretti ma kon oħroġ. In-nanna tiegħi kienet lanqas mobile ma kelli. Ma rridx nitkellem mhux ma rridx nitkellem għax behind the screen I was fine. Niċċettja iva. Marit il-ħadd qudiemek. Le, ma rridx kuntat fiżiku jew li nisma' l-leħen, ma rridtux. Almost 2 years għamiltek. U n-nanna tiegħi ħażbet illi qed tipproteġini. Mhux hekk. So ma ġelitnix nimbidel, eżin ma
ma ħeġġitnix Biex toħroġ. biex noħroġ, ibsa xibqaw, ħammur nġiblek jien. Wow. Meta tħares lura? X'sinifikat ittihom dawk is-sentejn? Ħanajdlek il-fatt illi kont in hibernation. Taf li għenuni xorta? Mela, ċerta. Għenuni insib il-paċi. U għaxina dawn għamiltom wara karriera producer u presenter fu television. Għax inti bdejt żgħira. Yes. Ma' Clint Bajada. Mela. Kemm kellek żmien? 18. Jista' jkun kont bl-Ingliż ngħidu burnt out. Yes. Completely burnt out. Eżatt. tajjeb. One fine day, daqsek. So, xaqra, forse ħattiħor imur krus, jina ma nħobx nsefer biex vaganza, miex il-number one priority tijaj. Laqqas naħseb number 10. Ma kienx vaganza lik laqqas, ta? Ma tafx kif, għaw min jgħidlek jina nsefer naqta. U kont nara daw l-episod sa' Angli Betty. Fej. U fissajt fuqa. X'kien hemm partikolari? Il-fatt li she was ugly, she wasn't ugly at all għalija. Pero Ma kella il-kunċett. kella xa kienem il-modelli u is-sempliċità tagħha fejn ħadd kellu mobile il-qas taf tħaddeġ. U dak kien jattirani fiha għax I was like her. Bl-Ingliż ngħidulu the underdog. Eżatt. Ma nafx x'inhi l-kelma bil-Malti imma li qisu kulħadd aħjar minnek. U intek kont ħossok li kulħadd aħjar minnek. Allura kontet nara li f'dak il-karozzru. Fil-fatt ma kontx nkun irrid nkun naf x'għamlet aktar bħala attriċi għax għalija Ugly Betty. Imma interessanti li inti ovvjament kontilek fuq television żmien twil, ġifri konti ġa ta' suċċess. Imma suċċess mhux kollox. U xorta ma kont ħossok li kulħadd aħjar minnek. Yes, ħanajlek jiena persuna li minn barra nintervera babli u minn ġewwa hekk ta' mkissra mfarka dak iż-żmien. Kien hemm drabi fejn nibda programm inkun b'kejt bikja. Għax mhux neċessarjament dak li kelli bżonn, ġifieri once li bdejt skeda trid tagħmilha and this is a commitment. Min jaf kemm il-darba kelli affarijiet li għax huma commitment I have to go, kif jgħidu show must go on. Ma x'imkien il-moħħ jgħidlek daqshekk ta'. Ġifieri u splodejt menu, splodejt. Illum il-ġurnata naħseb tista' tħares lejn is-sitwazzjonijiet tiegħek u tajt u tagħmel kif ngħidu you join the dots. Li ovvjament li ġralek u li għaddejt minnu inti bit-trauma tal-mama poġġejtu x'imkien. Hekk, ġo kaxxa. Hemm Buried. u ma jitlaqqat u jibqa' ġej u jibqa' ġej u jibqa' ġej. Veru. Li fil-fatt inti kont tqaxxar xarek ukoll. Għamilta l-iktar waħda li baqat hekk f'moħħi ma ftit wara t-tieġ. Wara li żewġt l-raġel tiegħi. Kien twil, konna semmu l-bajlaġ. Min jaf kemm ħadet ħin mhux min jaf, naf kemm ħadet ħin għax fil-li kien black rid tibdillu l-kulur, il-ġen tal-tieġ u qaxxartu. X'qallek kien ir-raġel meta qaxxar? Ma naħseb inti konti ġa għamilta darb'oħra. Għamilta darb'oħra tawwaltu iva fil-bidu. U ma ngħidlux ta' kont kien jiġi d-dar u jsibni b'xari mqaxxar. Kun naqbad kelli. Għax mhux li tqaxxar xarek biss. Nagħmilha jien. Li tagħmilha int u għajdli x'tagħmel waqt li tqaxxar xarek. Xi tħoss? Inħossni. Sorry.
Għal meta qed tneħħi l-passat, terġa' taf kif? Tneħħi jew you're punishing yourself. Mela, minuta, sorry. Hemm fine line fiha din. Sorry, meta niftakar fiha din xi ħaġa li tqabbadni tferfira hawnhekk kara. Hemm fejn inkunu waqt li qed nagħmilha naħseb it's a new day. Ħarem ħanerġa' nibda. Issa naf li xahri ħajdum biex jitwal. So iktar ħanerġa' nibki, aktar imma lija dak il-seconds ta' jkunu, seconds. Ibda, inqaxxar xahri u nerġa' nibda. Terġa' tibda xiex? Ikun hemm momenti fejn kienu tant koroħ. Li kull meta nqaxxar xahri, it's like A fresh beginning. A fresh beginning, Clean slate. U fl-istess ħin punish myself. Imma dan li qed insemmila kien ħossom kollha fi ftit sekondi f'daqqa. Punish yourself għax ma qattajtx ħin biżejjed mal-mama. Dik waħda mill-aktar affarijiet li diġà għatlek fuqha u nibqa' nħossha u t-tieni ġewwa. Fil-fatt li ħaġa li bdejt biha. Għazilt il-nanniet u grazzi ta' kull mamma. Imma għazilt il-nanniet għax fizduni għax il-mami strict u għax kieku kelli nerġa' nibda nlaqqas ninqala minn magħha. Il-ġimgħa kelli, mhux il-ġimgħa li għaddiet kelli ħolma vera partikolari u rrid tinċempillek u ma ċempiltlek xi qed niftakar fiha. Ħolma li l-mami tiegħi ma rridix tkun miegħi. U vera bkejt. U bkejt fil-ħolm u qomt bajnejja daqsiex li fil-fatt min jagħmel l-eyelashes qalt li hemm x'għamilt. U bkejt minn qalbi Melta. Hekk. Imma the second time I'm feeling Ma ta' soċċaħħomx tamu mhix l-istess u laqqas. Mhux U meta kont żgħira għażilt il-fsiet. Għażilt il-fsiet iva ġimami. Ma għamilt xejn ħażin, għażilt il-fsiet. Ta' tifla mhux ara, ejja nibdew mill-post li mhux kulħadd ifisset, mhux kulħadd iħobb jitfisset. Issa forsi l-mama tiegħek m'hemm xejn ħażin, imma ma kienx mara li il-mama tiegħek kif tara lili, ġifieri. Allura inti kont persuna li tħobb titfisset, allura kont mur titfisset man-nanna. Imma jekk ngħidlek li llum ma rridx fsiet fuq item minni. Żgur, imma dak taf li kollu għawek, kollu punishment, kollu xiġi lura, anki l-ħolma li l-mama tiegħek qed tgħidlek li ma tridx. Ma rridix tkun miegħi. Mhux għax vera, mhux vera. U qed naraw dur ta' għax inti, that is your guilt feeling. My guilt feeling. Tant ħossok guilty that you don't feel that you deserve her love. And you do. Għandek punt, dawn l-affarijiet diġà qedlek kemm il-darba kemm inħossni iktar. Jien għedlek xi ħaġa, dak li għamil li qattajt miegħek f'sija u nofs. Ma ħadtux mill-ebda terapija kemmilni ħajja. Għaliex dal-klim kultant ikollok bżonn tisimgħu. Taf kemm huwa aktar faċli li I mentor others. Taf kemm hu faċli ngħid il xi ħadd. Believe in yourself. You can do this. And that is what I do. Imma tinsa lilek innifsek. Eżatt. U tikkonċentra fuq ħaddieħor. U għalhekk dak biss nara ma narax xi ħaġa oħra. Għax naħseb li xorta nkun kif għadni hekk kieku kelli ngħidlek, ġifieri l-ewwel ta' min għandi qudiemi. True.
Artisan, bringing restaurant quality food to your home. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan Amrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. U t-tfal that you mentor tgħidli għat-tlimel iktar ma jkunu troubled. Iktar irridu. Iktar tridhom. Iktar ma nkun naf li ġejjin minn ambjent li forsi jew huma l-bullies. Jew hemm problema fil-familja. Jew m'għandhomx familja. Iktar irridhom għandi, iktar irridhom miegħi u aktar nuħsiebhom. Jisni għandi dan ma nistax insib il-kelma. It's like your vocation. Proset, diki. Li jiena sakemm niġi biex nara għajni jrid inkun salvajthom kollha. Tista' tifhimha, tista' tifhimha. One child at a time. U sa fejn inkun naf jien u sa fejn intaqa' magħhom irridu. Jiena anke minn huma tfal bħal muwa, tifel, mux tifel issa tisir ġuvni. Bħal muwa Jake, ġo l-isptar. Jake. When there's a will, there's a way. Ma jistax jiġu għal-recording, ġibt l-studio hemm. Min kollox nagħmel. U diki għax ħaġret is-sodisfazzjon. Temminnek ngħidlek I'm very grateful b'kull trophy u achievement, imma dak is-sodisfazzjon. Ta' meta dak li forsi stejder naqra impossibbli jsir possibbli. Li qed ittihom xaqta dawl. That's it. That's it. Nitlaq idejja, nitlaq kollox minn idejja jien. U dawk it-tfal kif qed ngħidu li għandhom passat jew għaddejjin minn momenti ta' fejn jisom ħajintilfu nidħol fiha jien. Għax jiena kont mitlufa. Fil-fatt tkellimna fuq li żewwiġt, separajt, għandek l-ADHD? Kif taffet għalek? Mela, fi xogħol tiegħi taffetwani ħafna, nibdew minn hemm. Ġifieri, pereżempju jien għandi attus miegħi x-xogħol. Rajtu, dejjem hemm. La jinżel it-taraġġ, la jmur imkien, he is clingy, needy, minn kollox. U issa tallem ikanta. Għax kull meta jisma l-warm-up. U dawn il-noti jibda sejja. Buweja. I'm not kidding. Buweja. Noħodlok video nibatu. Udli video. Kif jamlu eżerċizzju partikolari tal-belting, jibda t-tira jaqbat il-pitch maħħom u jibda ma nafx ngħidlek jekk ix tadda jew kiex ħaġa. Tadda. Okay. Allura l-qattus tiegħi ma kull 30 minuta jew maximum 45 minutes jew kif niċċaqlaq mis-siġġu ġifieri sakemm qed nagħmel session fejn qed nuża l-computer tiegħi u qed nigwida qed inkun ta' gwida lil xi ħadd minn fuq minn wara d-desk tiegħi, he's fine. Jekk jiena kif niġi biex inqum jew biex infhem xi ħaġa jew għandi bżonn nirranġa posture jew iqum wara jew dak kif isemela tini niekol. Jew jaqbad li saqajja jew jibda u għandu ħabta jagħmel hemm tidħol l-ADHD tiegħi, kif jibda serek. U nintilef.
Flima sens, spjegali. Distraction. Ma tkunx tista' tkompli. Daqshekk, Mela ADHD hija Attention Deficit Hyperactive Disorder. Issa għandu tifel tiegħi ukoll, ġifieri. Kollha kemm aħna naħseb għandha. To a certain extent. Yes. We're all attention deficit. Però hemm min huwa affettwat iktar minn ħadd ieħor. Le. Għax jiena fil-klassi kont impoġġi bil-qiegħda u kont nikkonċentra. Mela anke jien. Imma t-tifel tiegħi m'għandux idea. Le, jiena hekk mod ieħor. Per eżempju, kien hemm borża fil-gallerija bil-tieqa magħluqa. U daqshekk int lift int. Daqshekk, irrid inwaqqaf il-kantanta, rrid nara minn fejn ġej dak il-ħoss. Però inti taffettwak mod ieħor li kull sena x'tagħmel għad-dar. Kemm minn tajba, biddilha. Ta' taħt fuq, radikali. Dik hija Is-sofan, le, is-sofan, nagħmlu. U nerġa' ndun, u nerġa' nbiddel sofan ieħor. Il-wallpaper għajjejtu ġejju sejjer. Għalli ma ħataqalaw xiġralu. Ma rridux. Ma nistax nispjegalek. Il-listi ħajt, per eżempju, nagħmel portieri. 6 months wara nerġa' naqlaħħom. U mbagħad inċempel il-tal-blinds li għamel portieri wkoll ma differenti. Jekk ma tbidilhomx. X'jiġri? Ħażin, X'jiġri? Ma nafx ninfex f'xi ħaġa oħra żgur. Le, mhux saj, bil-fors. Pereżempju sa dil-ġimgħa kont qed nażel xandili tal-kamra tas-sodda. U ma nafx għalfejn nibda l-affarijiet jiena taf kemm inkun id-dar. Imma kif nidħol, kollox hekk irrid, u ngħaddi bit-toothbrush minn ħdejn Xiex? Bit-toothbrush minn ħdejn is-sink. Fissazzjoni. Zgrassatore u toothbrush. Hekk u sejrak. Wow. Sorry għal mirra dik il-mossa. U meta t-tini is-sija ma' shower. Nisprejja shower, noħroġ, immur nagħmel kaffe, indur, nerġa' nidħol nara kux qed jagħmel xogħlu dal-isprej. U mbagħad għandi I don't know what you call it, u nidħol. Naqbad ma' shower. U naqbad ma' l-irkejjen. Kon żgħira li n-nanna kontinna tfila il-fili tal-madum. Kella xaq u kont noqgħod maduma. Mhux biċċajt ngħidlek. Is that a good thing? Well, id-dar nadifa, id-dar nadifa, ngħidu kif inhi. Dar nadifa, ħanajdlek meta ma tiġix a good thing, fejn inti għax din għandek naqra OCD wkoll, just to let you know. Ħanajdlek, imma għandi doni. Għandek id-doni. I'm not saying these words lightly, ta' ġifri mhux qed ngħidhom imma jidher li hemm naqra obsession compulsive disorder, però jien minħadd biex ngħidlek u mhix tajbin jew ħżiena, però dawn huma problemi met inti ma tistax timxi bħajtek, per eżempju, li inti ma tistax toħroġ mid-dar jekk ix-xawar ma naddaftix. Naħseb fija, imma xorta noħroġ, imma naħseb fija. Per eżempju, bħalissa sakemm qed nitkellem miegħek qed niftakar fis-suf tal-kelb li ħallili fuq is-sodda. Dik hija l-ADHD ukoll hemmhekk, you know. Żwiemel f'ħajtek. L-iktar li kelli 6. Wow. U again, dawn salvajtom. Dawn adottajtom, mux xtrajt. Issa jiena l-kelb li għandi dar mixtrijin. Imma żwiem, ġifiri bil-pedigree. Il-qattus l-offiċju. Mela. Kemm il-kelb għandek id-dar? 3. 3 klib id-dar u 6 żwiem. Kelli 6. Sewa. U dan. Ġifiri daw adottajtom iż-żwiem. Iva. U dawn kont inrabbihom fl-għalli kellu l-ekstra ġil tiegħi. Kellhom fejn jiġra ta'. U wieħed minnhom kien il-qalb ta' qalbi, wieħed minnhom sew l-ekstra ġil tiegħi kien, sew li rigal. Hope, dabqajt miegħu sakemm ma laqajnieh. Weġġali. Weġġa fl-għalqa stess, daħlitluni hawnhekk.
għamil ġimgħa kull jum miegħu. Tallimt anke kif indew iż-żiemel. Kien jħassa jorqod hawnhekk, kienu jitfara suwaw. Xitu kimma iż-żiemel, xi tħoss meta. Ferħ kbir, għas il-mobile ma tikas. Wow. Il-connection li kolli ma' żiemel, ma nistax nispjegaħ. Il-ħarsa fajne. I connect with... It's beyond, I can't explain it. Nittela, daqsek. Forsi l-enerġija tagħhom, il-paċi tagħhom. Anke kif imisslu għaw, daqsek. Hemmhekk jiġifieri Gillian tistrieħ. Eħe. Għara x'tagħmel tajtni movja ġo stable. Għax naħseb kważi ktar jaqbil qed nisimgħu Għamel sodda hemmhekk. Kemm għandek issa żbien? Issa nħossib wieħed. Li meta kont għandek, kont ħadbiddillu ma nafx kont ħatamel, xi spiċċajt għamilt, Gillian. Biex nbiddillu fejju. Kont ħadbiddil, u bdejt tgħid li mel ara, irrid inbiddillu fejjot. U naf li mhux qed nagħmel sew, imma ma nistax inwaqqaf li l-nifsi. Għattilek vera. Mela, hekk għatli, irnexxielek. Kemm tiftakar int? Kemm inti tajba għandek memorja tajba. Elwa, thank you. X'għamilt ħallejtu fejn kien? Mela, ħallejtu fejn kien għax hekk jagħmel ġid. Proset. Għax ma nistax inkun egoista għax fejn irridu jiena. Proset. Imma. Dak il-proġett ta' fejn huwa l-alqa tan-nannu, għax dik hekk kienet. Peress li jiena nixtieq ħmar għax kelli ħmar bil. Kiena kelli ħmar bil-botel u dar. Għax ħanajlek xamilt, jina kont darba fuq Malta, nistan semmi. Tiftakru Malta Park inti kuħti biħ l-annimali, dak iż-żmienek, dak il-bume. U raj dal-ħmar bil-botil. U xtrajtu, bat li raġel li kelli, għatlu tista' tmur li għal dal-ħmar u kien juhu paċenzja ta' ġob dal-raġel bija, U mar. U ġabula, għalli tħat għamil bi. Għatlu miskin mux għanħallih maż-żemel il-lejla u ħallejtu fl-studio. U daħlet il-segretarja li kelli dak iż-żmien. U zabet ħmar. Għalli għamnek għamar daħlet fil-bil. Għaddu la teħna għrabotti. Aqta li kurzita, Gillian. Inti tagħmel ħafna xiri impulsiv. Mela. Online. Of course. Għaxek t-tini, Il-ħin kollu. Impulsiva. Taf kem l-istess affarijiet għandi. Għax ninsa li xtrajta. Toġobni dik. Ding, ding, ek. Draw, u l-email ek. Ding, ding. U tixtri l-istess ħaġa. Mela. U bat jara kelli. U għat l-istess top iġibu. Mela, kuluri differenti. Ma dem l-istess kuluri. Iva, ma jkun. Fil-fat jena saqsejtek. Ejja, libsit li l-aħdar naqra. U darba l-bistroza u bat l-ek ritratt. U bat li ritratta, xinti kollox. Imma smani, green, xorta pastel lisna. Ġifiri. Għalfej ma tilbis kuluri ġil. Ek, palti għaj roza. Ne, mela, dik tkun okkazjoni bħalma batlek. Kontinni għaddi minn qoddima dik il-ġaketta u fil-fat mill-arkivja dik. Għalfej ma tilbis ġil. My bubble is dark. My bubble is dark. Ma ġenanix sa. U xorta l-bistek il-ġaketta u rġejt poġġejta posta u taf xamilt. Ħbejta. Biex ma terġax tilbisa. Biex ma tittantanix. Għax jittantawnina. Għax jina narom zbieħ l-affarijiet. U jina kollox niprofa, ġifiri ma taħsibx li jina. Per eżempju, t-tifel tijaj li raj snow għal dejjem, dak daqse. Ġifiri, provaħ. Provaħ, mux hekk. Ġifiri, minix hekk. Niprofa. Imma bat fl-istess ma rridix twaqqani l-ħagġa. Allora taħbija. Eżatt. Imma per eżempju nara Rosa fuq, kemm ħelwa, kemm t-tixel, taf kif, xiglo. Jena najdlek li għat tiġi l-ġurnata. Li nilbes highlighter. Li ħat tilbes il-koluri. Forsi mux għalissa, imma. Xtrajt taf kien xtrajt. Tara tiġamilt. Step 1, xtrajt. Ma ħbejtu. Ejja, ma lissa ħbejtu, issa dal-waqt. Anki per eżempju nara swimwear, nidġen ditta partikolari. Kem nix. Nallalli. Nallox iswet.
Yeah. Minix, I'm not losing hope, kif jgħidu bl-Inglis. Jena naħseb li xi darba għat narawk. Imma x'kulur timmaġina li nilbes? Kulur. Għax inti għal-kemm tagħti l-impressjoni li all black ikkulurita ħafna bħala persuna. Taf? Di xi ħaġa vera sabiħa. Inti vera persuna ikkulurita. Għandek klip, tates, zimel, u għandek ħmar. So, dal-ħmar. Erġajna batna fuq il-ħmar. Dal-ħmar irrid ieħor palu. U goats nimmissjom ħafna. Jaqbżu hekk. Tħobb ħafna l-annimali. Ħnieżer ġili kelli disaddar għax il-mami tagħhom meta twellidhom it-tini trabil. Xituk l-annimali għajd? Oh, paċi. Għax I speak their language, jina annimal bħalhom. Flima sens. Għax jiena minix, mela, ħanibdew minne, jiena nilbes, nilbes, għax ek jagħmel il-human being. Yeah. Jiena id-dar, laqqas kultant il-papoċċa sodda ma nilbesta. Għax free, ek, ma rridx ħwejjeġ fuqi. You're a free spirit. Eżatt. Annimal ma tarax bil-ħwejjeġ u jaħassran itħassarom dawk il-krib bidbilet. Helwin, ma nejt. Mux postom. Għalik. Eżatt, nejt kiku anki li għamdijin irrit naqla minn fuqi. Għal-kem hemm sweaters li jaħassra ikunu bżon għall-annimali. Biex namlu ċara. Ma defensive clothing, ħassar, għara jien kolli ġen biex naħjom minn fuq. U jiena, għara, kiku kelli nazel illi the rest of my life, I spend it in a farm, no mobile, just my animals, namela, jiena nirtira, u hekk irrid nirtira. Trid is-sempliċità. Daqshekk, jiena mux nejr per eżempju, mux għal min għandu blokok ta' bini, nejr għal min għandu bitċalqa, per eżempju, biex inti kid. Nejr għal paċi li għandu l-farmer. U jiena nemmen li fil-futur. Nsir farmer tajt. Mux farmer, ma naħseb li inti. Hemm postita. Hemm ħadd tispiċċa u naħseb tispiċċa ġifieri. U le fimtek xi trid tajt. Dik hija triq tiegħek għax meta tkun bnidma appassjonata bħalek. It-targets ma nagħmluhomx biex inħalluhom hemm noqogħdu nħarsu lejhom. Sajlek xi xewqa tiegħi. Xewqa tiegħi dar f'nofs għalqa u żiemel għandi viżjoni tiegħu hekk idaħħal rasu minn ġo tieqa' minnu. Ummijaw. Daqsek. Tit il-paċi. Paċi. Ktar ma nara ħdura u aktar ma nara annimali għaddejjin, aktar naħseb fija u koll nibda nħoss il-paċi. Aħna fil-ħajja jgħidu jinjan, tajjeb, jinjan, dawk il-boċċa sewda bil-bajda, jinjan. Jgħidu li l-ħajja ma tkunx kompluta jekk aħna ma jkonniex il-jinjan. Iġifieri inti għaddejt parti minn ħajtek, kellek ħafna ġen, ħafna trauma, ħafna biża, ħafna dwejja, ħafna ribellioni. Issa fit-tieni parti ta' ħajtek trid tkun kalma, sempliċità, annimali, ġifieri Gillian minn hawn tlajtem fuq. You should be proud of yourself. Thank you. Nista' nassigurak illi ftitu ma innis bħalek fajti illi qalu li klimek. Fil-fatt inbaxxi rasi għax kult bil-kemm ma nħossniex nisti. Onestament, il-ġenwinità tiegħek laqtitni mill-ewwel darba li kellimtek. Your aura is beautiful. Grazzi. Grazzi inti għax. Keep it up. Dak li għatlili u li għamilt miegħi 50 sejat nerġa' ngħidlek ma mnuħx terapisti oħrajn. Bikini joqgħod. That is the truth.
Grazzi Gillian, grazzi ħafna li ftaħt qalbek hawn. Jiena li għandi. Mhux ħmarux. Le. Okay. Għandi fwiħa hawnhekk The Icon, grazzi thank lil Tashbix Perfumery. Thank you. Għandi wkoll imbejjed Lejda, grazzi lil Lattard and Thank Co you. Wines. Thank you. U hemmhekk tistgħu jkollkom 10% discount jekk tagħmlu l-coupon code kellimni. U U għawek għandek naqra soap dispenser grazzi għal-podġiħaw l-Valletta Glass tajjeb, mek għanpoġiħ fidejk biex ma jaqax. Għawna jisax daw affert li joġbuni me. Kistru, ġifiri treat with care. Xinajdlek, Gillian, grazzi ħafna tal-li ġej, tal-li samt mana u jina nawguralek l-ikbar għalqa bl-ikbar djar, bizzwiemel u annimali kolla li tixtiq qalbek. Importanti tiġi tqatta weekend miegħek. Bil-qalb kolla u nġib l-annimali tiegħi tajjeb. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, il-Morgan għall-libsa, lil-Gabby għall-makeup, il-Hair by Allison u Luxona sas-set. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Bike World, La Molizana, Pizza Hut, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass.